Ġiet implementata parti oħra mill-viżjoni tal-Gvern għas-settur edukattiv f'pajjiżna dan kif tħabbar proġett li se jaqgħad l-iskola, il-komunità u l-familja ma' xulxin. Dan se jara l-istudenti li minħabba raġunijiet varji ma jkunux jistgħu ilaħqu mal-edukazzjoni tagħhom jiġu segwitu mejjunin minn professjonisti biex xorta waħda jilħu l-potenzjal tagħhom. Dan il-proġett li tnieda fl-iskola primarja ta' Bormla mistenni jinfirex mal-iskejjel kollha ta' pajjiżna. Preżenti il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima spjega l-importanza ta' dak li nieda l-Gvern. Meta l-edukaturi fl-iskejjel tagħna jidentifikaw illi hemm problema li tista' tkun fost oħra nuqqas ta' support mill-qbija tas-soċjetà, hemmhekk għandek in-nies professjonisti li ħajkunu din jersqu l-qudiem u jagħmlu propju outreach mal-familja, mal-komunità bl-għarfien illi meta naħdmu jitfid bħala soċjetà ġenerali di mhux kwistjoni ta' servizz governattiv u meno, hija kwistjoni ta' soċjetà Maltija li tittaħdem sabiex tagħti l-aħjar l-tfal ta' dan il-pajjiż. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru responsabbli Matthew Vella qasamana x'esperjenzi iltaqgħu magħhom biex eventwalment tnieda dan il-proġett. Hawnhekk qed naraw sitwazzjonijiet varji, sitwazzjonijiet fejn ikollok familji li jkunu għaddejjin minn diffikultajiet soċjali, fejn ikollok studenti li anka qed ikollhom diffikultajiet fil-qasam ta' edukazzjoni, kif ukoll studenti li jista' jkun li meta jkunu fil-komunità ikollhom ċertu diffikultajiet anka kif jiġu u biex jinteraġixxu fl-istess komunità. Għaldaqstant dal-programm li għalhekk jismu l-aspett li qed jaqgħad il-familja, il-komunità u l-iskola tinħarsu lejn il-persuna b'mod sħiħ bħala persuna waħda u ser inkunu qed intuh is-sapport meħtieġ skont id-diffikultajiet tiegħu.